L-investigatur ewlieni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia tela fuq il-pedana tax-xhieda e kif komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Fil-bidu tas-seduta l-qorti ddeċidiet li x-xhieda tinstema' wara bibien magħluqa. Dan wara t-talba mid-difiża biex dak li l-akkużat Jorgen Fenech qal lill-Arnaud b'mod informali waqt li kien fil-kustodja tal-pulizija ma jinstemax fil-miftuħ. Tadek kif stqarret li r-rapportaġġ dettaljat tax-xhieda qed jippreġudika l-każ meta ġurija mill-pubbliku ser jintalbu jiġġudikaw lill-akkużat. Intant f'digrit moti l-erba' mill-istess maġistrat ġiet irrifjutata t-talba sabiex tkun prodotta d-data ta' telekomunikazzjoni miġbura mill-pulizija fl-investigazzjonijiet. Dan hekk kif il-qorti qalet li għalkemm il-pulizija tkun ġabret ħafna informazzjoni, dan ma jfissirx li din kollha kemm tkun evidenza kontra l-akkużat. F'digrit ieħor il-qorti rrifjutat it-talba li Jorgen Fenech jingħata linja telefonika bla ebda monitoraġġ sabiex jikkomunika mal-avukati tiegħu. Il-Gvern ressaq mandat ta' inibizzjoni kontra l-Unjen tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN wara azzjonijiet industrijali li ordnat. Fil-mandat ta' inibizzjoni mressaq fil-primawla ċivili tal-qorti, il-Gvern qal li r-rikors qed isir fl-isfond ta' azzjonijiet industrijali li jxekklu loti tas-servizz tas-saħħa anke f'dan iż-żmien tal-pandemija. Fost direttivi li qed tagħti l-MUMN hemm azzjoni fl-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo. One News huwa infurmat li l-azzjonijiet tal-MUMN illimitaw l-operazzjonijiet tal-emerġenzi u azzjonijiet oħra ħolqu problemi biex pazjenti jidħlu fis-sala mill-emerġenza u b'hekk damu biex ħadu l-kura.